Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżiskuti tajna hawnhekk fil-bidu ta' din il-ġurnata ta' dan il-ħadd 16 il-ħadd matul is-sena. Nirringrazzjaw l-Alla ta' din il-ġurnata ġdida, nirringrazzjaw tal-li tagħna din il-grazzja li niltaqgħu miegħu fl-Ewkaristija u fil-kelma li ħanisimgħu. Hekk il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar Marta u Marija. Nitolbu anke lill-Alla jtina l-għajnuna li aħna wkoll nifhmu l-kelma tal-Alla u nkunu qrib tiegħu. Bitħejjija għal din l-Ewkaristija illi llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Klement, Nikolina Bajjada, Loretu u Karmela Rapa ejjew narfu ħtijietna biex inħejju ruħna tajjeb għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt l-mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, għaruf talla, bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej der lill-Abraham ħdejn il-ballut ta' Mamri u kien fil-bib tal-Arix fl-aqwa ta' sħana tal-jum. U rafa' għajnejh u ħares u ra 3 irġiel wieqfin qudiemu. U malli raħħom mar jiġri jilqahom mill-bib tal-Arix u nxeħed wiċċu fl-art qudiemhom. U qal: Sidi, jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġi ftit ilma u waslu riġrejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm nġibilkom gidma ħobż biex titrejqu. Imbagħad tibqgħu sejrin għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. Huma qalulu: Tajjeb, għamel kif għedt. U Abraham ħaffef lejn Arix ħdejn Sara u qalilha: Fittex lesti 3 sigħan smid, għaġnu u għamlu ftajjar. U Abraham mar jiġri ħdejn il-baqar u ħa oġol taru sabiħ u taħli l-qaddej u dan
u dan fittex il-lestih u ħal baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u qedhom qudiemhom u baqa' bil-wieqfa qudiemhom taħt is-siġra u ma bdew jieklu u staqsuh fejn hi Sara martek u ġibhom hemm fl-għarix u qallu nerġa' niġi għandek bħal da żmien sena u ara Sara martek ikollha jibem. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lill-Alla. Mulej min jammar fid-dar tiegħek ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid issewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sinu ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek, min ma jagħmilx dan il-ġaru u ma jajjarx lil-ajru, min ma jistimax lill-bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek, min jislef u ma jitlobx max u ma jxaħamx kontra minnu bl-ħtija, min jagħmel dan qatt ma jitħarrek ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jien issa nifraħ bid-tbatijiet tiegħi minħabba fikom, għaliex bihom jiena intemm f'ġismi dak li jonqos mid-tbatijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Tagħha jiena sirt Ministru skont ma tani nagħmel Alla għalikom. Jiġifieri li nxandar b'mod sħiħ il-kelma ta' Alla, il-misteru li kien moħbi sa miż-żminijiet u l-ġenerazzjonijiet kollha u li issa hu marraf lil qaddisin tiegħu. Lil dawn Alla rrid jarrafhom kemm huwa kbir l-għana tal-glorja ta' dan il-misteru fost il-pagani. Kristu hu fikom, it-tama tal-glorja tagħkom. Lilu aħna nħabbru lil bnedmin kollha u nwissu u nagħlmu lil kulħadd bl-erf kollu biex inwasslu lil kull bniedem għal perfezzjoni fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Alleluja. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u laqatu għandu waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej m'inti xtara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss. Mela jgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabes il-mulej Ġesu qalilha Marta, Marta, int taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa. U Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minn biedna. Il-Evanġelju tal-lum kellimna fuq dawn iż-żewġ nisa li aħna nafuhom sewwa smajnieh kemm il-darba dal-Evanġelju, Marta u Marija. Il-problema
li jiġri li jiġri lilna li aħna l-Vanġelu ma ħalluhx jidħol ġewwa fina biżżejjed. Hija storja li semewha kemm il-darba, imma l-istorja qiegħdem u ma ssirx parti minn ħajjitna. Jekk illum irid naqsem magħkom ftit ħsibijiet. Għax aħna meta naqraw dal-Vanġelu bda minni prosit Marta x'għamilt kemm int brava, Marija kemm kienet brava aktar minnek, u niġġudikawha. Għax speċi ħossuna bravi. U x'inkont qed naħseb ftit, hekk ħassejtni l għandi naqbes ftit għal Marta, għax ma għamlitx kollox ħażin, għamlet affarijiet tajbin ukoll. Imma ħalli nitilqu bil-mod il-mod nitilqu pass pass. Hekk kont qed naħseb illi fina f'kull persuna, f'kull wieħed u waħda minna preżenti f'din il-Knisja għandna maġuna ġewwa fina kemm il-Marta u kemm il-Marija, għax il-Vanġelu rridu ndaħluh fil-ħajja tagħna. Jiena kultant Marta tieħu over u kultant Marija tieħu over fil-ħajja tiegħi. Żewġ karattri differenti. Ħanibda niddefendi ftit lil Marta jiena. Marta ma għamlitx kollox ħażin. Il-Vanġelu jibda hekk. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fraħal u laqatu għandha waħda mara jisimha Marta. Mela Marija ma kienitx magħha, Marija kienet id-dar. Kienet Marta illi ġarritu u daħlitu ġadara. Aħna wkoll lil Alla f'ħajjitna stidinneħ, daħħalneħ ġewwa darna, irċivejna l-Magħmudija, irċivejna l-Griżma, minna l-ewwel tqarbina, żżewwiġna bil-Knisja probabbli u xi nimmutu forsi nerġgħu mmorru l-Knisja. Però biżżejjed li nistiednu l-Ġesu ġewwa d-dar tagħna jista' jiġrilna bħalma ġrala Marta. Il-Ġesu nirristrinġuh f'din il-Knisja, f'dak it-tabernaklu. Imbagħad xi noħroġ hemm barra, il-preokkupazzjoni tal-ħajja, ix-xogħol, il-ħajja maġla ta' barra, il-Ġesu nagħmlu bħalma għamiltlu Marta. Tafatu fuq il-putruni u fuq siġġu u tagħta kemm tiflaħa x-xogħol tad-dar. Sa xogħol tad-dar qed nifhem mhux il-nisa biss, anke l-irġiel aħna wkoll. Siġġu u tagħha x-xogħol tad-dar qed forsi taraw li jiena din swit li ħafna dal-Vanġelu għax jiena wieħed minn dak li jiġri għamel laħħaq m'hemm għamel hekk isni Marta. Kultant Marta tieħu over għax din il-problema fil-ħajja tagħna. Meta Marta tieħu over fil-ħajja tagħna fuq Marija. Is-sur tal-lum din hi. U din Marta għax hawn Ġesu l-Marta ma korriġijiex fuq ix-xogħol li kien qed tagħmel għax kien xogħol siewi kieku ma kien iċċal Marta la kien jiekol Ġesu, la kien ittikol Marija u kien jibqgħu bil-ġuħ kieku d-dar ma tkunx nadifa, ġifieri dak ix-xogħol huwa importanti. Però meta jieħu over, meta il-ħajja materjali tieħu over il-ħajja tagħna, x'jiġrilna? Jiġrilna bħal Marta. Tħossha weħeda? Tkun mobbija bix-xogħol, nagħmlu ġurnata niġru niġġennu, naslu d-dar, imdejqin u rrabjati. Tant kienet irrabjata Marta. Il-ħadita kontra Ġesu, bħalma jiġrilna lilna aħna. Mjaf kemm ngħidu li mulej, dejjem nitħabad, dejjem niġġennen, dejjem niġri u jisni ma nilħaq xejn. Hekk għamlitlu Marta. Jew mulej m'intix tara li uħti ħallitni waħdi. Jiena hawn nitħabad u fil-ħajja tagħna jiġrilna dan aħna. U meta nitilfu l-paċi, jifmuni ta' meta nitilfu l-paċi ta' qalbna, dik ma tkunx ġejja minn Alla ta' dak li tellifna l-paċi ma jkunx ġej minn Alla. Ix-xitan hekk jagħmel, itellifna l-paċi, xi nisibna mdejqin jiena ġeli jiġri li hekk. Tiġi ġurnata rasa l-isfel kważi. U tkun imdejja u rrabjat, u mbagħad ix-xitan jibgħatlek tentazzjoni. Għax ix-xitan intelligenti aktar minni, mhux ħejbat lik it-tentazzjoni x'in tkun il-Knisja titlob ta'.
jew tkun tħossok wara jagħmel ċikarita ejn til xi ħadd, dak il-ħin mhux ħajttantak għax jaf li inti dak il-ħin maqut malla, le, allura x'jagħmel? It-tifel jiġġieled miegħek, ir-raġel forsi jagħmel ftit tal-kontlarju, tħossok imdejqa fl-aħħar tal-ġurnata, żakk isibek dak il-ħin u jittentak. Allura dak li jitellifna l-paċi ma jkunx ġej minn Alla u noqogħdu attenti. U Marija dak li ġra, Marta dak li ġrala, tilfet il-paċi għax kienet mifxula fuq dak li trid tagħmel. Li kienet tagħmel qed tagħmel tajjeb biex kif qedtilkom kieku lak il-Ġesu waqqas Marija, però kienet qed tgħix fil-futur, preokkupazzjoni, nippreokkupaw ruħna fil-futur. Kemm jiġri li jiena dil-ħaġa? Ħsiebni fada għax għadha għandi appuntament għand it-tabib, għadha min jaf x'ħaj jiġri, u ma ngħix il-mument. Ara kieku Marta għadet bil-qiegħda ma' Marija tisma' lil Ġesu. Taħsbu li x'insar il-ħin tal-ikel ma kienux jaqbdu jippreparaw it-tlieta flimkien u jlestu xi ħaġa. Issa aħna wkoll għandna l-Marija fil-ħajja tagħna. U din Marta l-inkwiet tagħha fil-ħajja tagħna meta tieħu over, meta tibda tikkmanda hi fil-ħajja tiegħi u nwarrab il-parti l-oħra. Nwarrab il-parti li noqgħod f'riġlejn Ġesu. Ġesu jgħid hekk ara, jgħidilek għax Marta tirrabja ma' Ġesu u din nagħmlu aħna ta' meta l-affarijiet ma jkun nistgħu nibdew nirrabjaw ma' Ġesu għaliex Ġesu għaliex ħija mhux jenni għaliex ir-raġel jaqla li dan l-inkwiet għaliex u li jgħidhi hekk u għaliex u hekk. U Alla ma jiġġudikanix fuq kemm kapaċi nagħmlu affarijiet, kemm irnexxejt, kemm kelli kell tajjeb, ma jiġġudikana li provajna. Ħanejdilkom, għax pereżempju kif naraw il-ħajja ta' Ġesu, għal-ħas niġġudikaw bl-għajnejn tal-bnedmin. Ġesu għamet 3 snin jippridka. 12 l-apostli miegħu noqtlu għalik, aħna naqbżu għalik, noħorġu s-sejf u niġġieldu għalik, aħna ma niġħduk qatt. 12 raġel li fil-moment tal-prova x'in Ġesu spiċċa fuq is-salib kollha dabbru rashom. Kollha dabbru rashom. L-uniku apostlu li kien baqa' kien għadu adolescenti, Ġwanni. Forsi ma kienx jirrealizza li il-fatt li kien taħt is-salib kien jispiċċa bħalu, seta' jispiċċa bħalu għax l-apostli għalhekk ħarbu. Imma Ġwanni tant kien għadu tifel żgħir li għasaddilu minn moħħi forsi li joqtlu lilu. Mhux falliment Ġesu wara 3 snin ma' dawn l-irġiel jippritkalhom bl-għajnejn tal-bnedmin falliment spiċċa fuq salib mejjed. Kemm tħabat kemm għamel, spiċċa fuq salib. Imma il-missier ma jiġġudikanix, Alla ma jiġġudikanix fuq dak is-suċċess, imma fuq dak li nippruvaw nagħmlu. Għax ħadd ma hu suċċess fil-ħajja. Ħadd. U Ġesu lil Marija xi Marta jgħidilha hekk. Inti taħseb u tinkwieta wisq fuq il-ħwejjeġ. Imma waħda hi meħtieġa, Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. X'għamlet Marija? Rridu nerġgħu mmorru fil-Vanġelu. Niżlet arku btejja f'riġlejn Ġesu tisma' l-kelma t'Alla. Meta Marta fil-ħajja tiegħi tippreokkupani, nibda niġġenna, nibda nitlef il-paċi, x'inkun nieqes? Inkun nieqes milli ninżel arku btejja fejn riġlejn Ġesu nisma' l-kelma t'Alla, anzi ngħid aħjar nimmedita l-kelma t'Alla. X'in il-kelma t'Alla nista' nismagħha. Imma kma nimmeditajiex, dal-Vanġelu nista' naqrah 5 darbiet jiena. Kma nieqafx nimmeditah, dan li qed ngħidilkom li l-Vanġelu jidħol ġewwa fiha u nagħmlu parti minn ħajti ma jeżistix. U għan jaqfaw l-aħħar ħaġa biex inkunu nafu u nerġgħu lura l-Marija rridu nagħmlu dit-domanda. X'sens għandu dak li qed nagħmel? Jekk qed nitħabat, jekk qed niġri u minn xogħol għal ieħor biex niggwadanja, x'sens għandu? Jekk jien għandi biżżejjed biex ngħix, x'sens għandu li nagħmel iktar u nagħmel iktar u nagħmel iktar biex nakkumola? X'sens għandu? Jiena ntikom eżempju li ġara lili. Ġeli ġunni Sunday, u jien waħdi, ovvjament, rrid nipprepara jien, jiġu jiklu xi ħbieb tiegħi.
U ġieli nduna wara li jitilqu li intant kont preokkupat li kelli sir tajjeb u li kolli l-mejda armata sewwa li nitmaħħu. Illi tlift li noqgħod bil-qeda ma' dawn in-nies u ngħid kelma. Kont qisni iktar preokkupat li kollox imur sew milli ħadd gost bil-preżenza ta' dawn il-ħbib tiegħi. Din l-istorja tal-lum ta' Marija ħadet gost bil-preżenza ta' Ġesu, Marta ħalliet l-affarijiet tad-dinja joħdula l-preżenza ta' Ġesu. Eżis ħuti, għamlu di-domanda jien nagħmilha magħkom. X'sens għandu dak li qed nagħmel għall-ħajja tiegħi? X'qed jagħtini lura? Qed jagħtini dik il-ftit paċi u s-serenità għandni noqgħod bil-qiegħda fuq mejda mal-familja u niekol ma' wliedi, ma' marti. Għax ma għadniex nagħmlu dil-ħaġa, anke minn hawn indunaw li sejrin il-bot minn Marija u qrib ħafna Marta. Ma għadniex nieħdu gost ingawdu lil Martna jew lil uliedna. Qas qatt nieklu flimkien, tmorru l-Italja, il-familji kollha jieklu flimkien. Il-ħin tal-ikel huwa sagrosant. Aħna tlifna dak ukoll. U meta nitilfu dak is-sens ta' belonging, ta' mħabba anke fil-ħajja tagħna reliġjuża kunu tlifna kollox. Ma rridx inkun negattiv, però ta' min jirrifletti fuq dawn iż-żewġ persuni, Marta u Marija. Jien fejn qiegħed ma' Marta l-ħin kollu jew għandi ftit minn Marija, hemm bżonn nżid fuq Marija u ninsa ftit il-Marta, nirriflettu ftit fuq dan. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi nagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini, nisser mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smewiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem is-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina bagħdu taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza. Niet fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja x'jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Sant mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fuqhom il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżis nerfgħu it-talb tagħna lil Alla l-Missierna li fi Kristu jilqana għandu għalkemm id-dinbin u nitolbuh biex aħna wkoll nilqgħu lill-oħrajn bl-istess l-imħabba fil-waqt li ntennu ngħidu żommna mulej fis-servizz tiegħek. Żommna mulej fis-servizz tiegħek. Għall-Knisja biex tidher bħala komunità li tilqa' lill-midneb u mhux bħala ġema magħluqa ta' nies li jħossuhom aħjar mill-oħrajn nitolbu żommna mulej fis-servizz tiegħek. Għall-gvernijiet biex ħarsu drittijiet tal-barranin l-aktar ta' dawk li m'għandhomx min jaqbis għalihom nitolbu żommna mulej fis-servizz tiegħek. Għal min iħaddem anke f'pajjiżna biex jifhem li l-isfruttament tal-ħaddiema l-aktar dawk barranin u dnub ta' inġustizzja nitolbu mulej żommna fis-servizz tiegħek. Għalina l-koll biex fil-waqt li naqdu lil Kristu f'qutna bħal Marta ma ninsewx niddedikaw ħin għas-smigħ tal-kelma tiegħu nitolbu mulej żommna mulej fis-servizz tiegħek. Tolbu għal ħutna mejtin kollha, mod partikolari għal dawk li llum qegħdin nofru l-quddiesa għalihom nitolbu mulej żommna fis-servizz tiegħek. Missier għarif u mimliħnien għatina qalb umli u twajba biex nisemgħu il-kelma tiegħek li tidwi fil-Knisja miġbura f'ismu u biex nilqgħuh u naqduh bħala mistieden tagħna bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. U Alla inti ġbart u temmejt is-sakrifiċċji kollha tal-patt il-qadim f'sakrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid. Ilqa' nitolbuk dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek il-qadejja tiegħek u qadsu kif qaddis dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa ta' salvazzjoni għal kulħadd. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħaj. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li beħ qajjimt il-Ġesu mill-imwiet u beħ nittemaw li nibqgħu ngawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għid. Għalhekk nrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda ntennulek u ngħidu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata x'miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla, ħajl kalċi, reġerat il-ħajl, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan u l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li xxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Mewtijek mulej, nxandru l-fer u l-qawmin tijek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Llum mod partikolari niftakru fl-erweħ tal-familja Bajjada u Rapa. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp ir-raġel tagħha, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna, żaħars lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tiegħek slim u l-għaqda li intrid fija, titgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, nagħtu l-paċi li xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li ma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Id-dem ta' Kristu ħisna.
Nirringrazzjaw li Ġesu ta' din l-Ewkaristija, ta' dan il-ħin li qattajna miegħu, tolbuh jagħtina l-grazzja li anki aħna narfu nibbilanċjaw il-ħajja tagħna bejn Marta u Marija. Narfu wkoll l-importanza li nqattaw ma' Ġesu fil-ħajja tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Ijaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu ta' ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Għandna f'vis festa tan-Nannit fl-okkażjoni tal-festa ta' Sant'Anna u San Ġwakkejn nhar is-Sibt 26 ta' Lulju se ssir qudiesa fil-beraħ fid-Dwejra u ma mistiedna b'mod partikolari in-nanniet u l-anzjani. L-qudiesa tkun fis-7:30 kun hemm siġġijiet fuq barra l kulħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb. Cristo.